Fl-ewwel servizz illum qegħdin inwasslu tarif interessanti mid-djarju tad-Djoċesija Awċija. Insegwuh flimkien. Bejn Ottubru li ġej u Mejju tas-sena d-dieħla l-Isqof Anton Teuma se jagħmel vista pastorali fil-parroċċi kollha tad-Djoċesija ta' Għawdex. Din hija l-ewwel waħda minn kemm ilu Isqof ta' Għawdex u 32 waħda minn kemm ilha mwaqfa id-Djoċesi fl-1864. Il-vista hija żjara li l-Isqof Djoċesan jagħmel il-parroċċi u l-komunitajiet Kattoliċi fit-territorju Djoċesan blan li jistħarreġ il-qagħda tagħhom u jwettaqhom fil-ħajja tal-fidi u l-ħidma tagħhom ta' evanġelizzazzjoni. Għal dan il-pjan ukoll matul dawn ix-xhur tas-sajf intbagħat kwestjonarju lil kappillani sabiex it-tarif miġbur ikun ta' għajnuna għall-Isqof u l-Kummissjoni li se takkumpanjah fi żjarat fil-parroċċi. Illum tisma' ħasikwit imma l-Knisja għandha xtejdu lill-bniedem tal-lum imma l-Knisja rilevanti imma Ġesu Kristu jista' jagħtina xi ħaġa, jista' jżid xi ħaġa mal-ħajja li għandna daqshekk komda u adaġġjata, jista' jsolvi l-problemi tagħna. Jiena naħseb li huma domandi importanti, mo speċjali fid-dinja ta' żmienna, u domandi li mhumiex biss problemi u diffikultajiet tan-nies għal min jgħixhom bħala diffikultà, ma fuq kollox huma mistoqsijiet li rridu nagħmlu aħna. Aħna li qegħdin hawn bħala rappreżentanti bħala dawk li jippruvaw ikomplu l-missjoni ta' Ġesu llum. Il-vista pastorali li ser nagħmel flimkien ma' saċerdoti oħra u flimkien mal-kappillani u s-saċerdoti ta' kull parroċċa għandha bħala skop bħala għan illi tqarreb lil Ġesu lejn in-nies u lin-nies lejn Ġesu. Ġesu żgur li jinteressa ħafna minn kulħadd, Ġesu tant għandu fiduċja f'kull bniedem u minnu jagħmel x'jagħmel, u minnu għamel x'għamel f'ħajtu. Kienet l-istorja tiegħu, però forsi aktar minn forsi, mhux dejjem kull bniedem jaraf l-importanza li jista' jkollu Ġesu f'ħajtu. U l-vista pastorali tipprova b'xi mod timxi pass lejn din il-verità. Lejn is-salvazzjoni pratikament, lejn il-fatt li jisma' kull bniedem jaraf li Ġesu jista' jkun is-salvatur tiegħu. Ġesu jista' jkun dak li jgħinu f'ħajtu llum, mhux wara l-mewt imma llum fil-familja tiegħu, fid-diffikultà li jgħix, fil-problemi tal-mart, diffikultà ta' relazzjonijiet, diffikultà maż-żgħażagħ biex nifhmuhom id-diffikultajiet kollha tal-ħajja. Settur attiv ħafna li nsibu fid-Djoċesi ta' Għawdex huwa l-Istitut tal-Ministeru Pastorali. Propju dan l-aħħar fiċ-ċentru taż-żgħażagħ fin-Nadur inżammet il-laqgħa ġenerali annwali fejn fit-tmiem il-laqgħa inżammet ukoll il-gradwazzjoni ta' dawk li temmew b'suċċess xi kors organizzat minn dan l-istitut matul din l-aħħar sena akademika. Aħna konna preżenti sabiex stajna nwasslu dan is-servizz. Il-korsijiet huma akkreditati mill-Awtorità ta' Malta tal-Edukazzjoni Avvanzata u Ogħla. F'kuntest fejn hemm ir-riskju li nitilfu l-identità tagħna bħala poplu, il-Knisja qed taħdem b'dan il-mod ukoll biex tkompli tevanġelizza u twassal l-aħbar it-tajba. L-Istitut tal-Ministeri Pastorali l-iskop tiegħu huwa li jagħti formazzjoni lil dawk li qed joperaw diġà kemm fil-Knisja u qrib il-Knisja imma anke fis-soċjetà in ġenerali. Il-Knisja dejjem kienet promotur ta' dik il-formazzjoni li tgħin biex il-persuni jkunu preparati tajjeb għax-xogħol li jkunu qed iwettqu. U l-iskop tagħna issa huwa li nkomplu niżviluppaw dan l-istitut biex jilħaq diversi kategoriji ta' nies ħalli nkunu ta' servizz għalihom fid-diversi ħidmiet li qed iwettqu. Mod partikolari għandna diversi li qed imexxu gruppi mhux biss ekklesjali fil-movimenti tal-Knisja, imma anke oħrajn fis-soċjetà fuq livell ta' politika lokali, anke nazzjonali. Għandek diversi li jieħdu sehem jew imexxu gruppi sportivi, kulturali, oħrajn fl-oqsma tal-arti, għandek fil-qasam edukattiv għalliema. Imbagħad naturalment iktar qrib il-Knisja għandek il-katekisti u oħrajn li jmexxu il-movimenti li huma strettament reliġjużi jew ekklesjali. Propju għal dan kollha il-Knisja qiegħda tipprova toffri dan is-servizz ta' formazzjoni, korsijiet li ma jieħdux ħafna fit-tul għaliex nemmnu li dawk li diġà qegħdin joperaw fil-Knisja jew fis-soċjetà diġà il-ħin tagħhom huwa ferm ristrett, imma nippruvaw li dawn il-korsijiet fuq 10 sessjonijiet għal kull kors, naturalment ikunu daqsxejn intensivi, ikunu ta' għajnuna utli ħafna u li jqajmu motivazzjoni f'dawk li jipparteċipaw bħala studenti. Nfittxu wkoll li din il-formazzjoni tkun mill-lat akademiku, professjonali u li jgħin anke fil-karriera ta' l-individwu.
Propju għalhekk li dan l-istitut irnexxielu jġib l-akkreditazzjoni min-naħa tal-awtorità il-Malta Further Higher Education Authority biex dawn l-akkreditazzjoni jkunu jistgħu jużawha anke fil-postijiet tax-xogħol tagħhom b'mod professjonali, akademiku u anke li jgħinhom ikunu jistgħu jibqgħu mexxin il quddiem fil-karriera tagħhom. Naturalment hawnhekk naraw li l-Knisja qiegħda tipprova tħares mhux biss lejn l-insara imma lejn il-bniedem. Meta l-bniedem ikun tassew bniedem iffurmat, hemmhekk iwettaq ġid mhux biss fil-ħajja personali tiegħu imma anke fil-familja, fl-ambjent, fil-komunità fejn jgħix u fis-soċjetà in ġenerali. U xi ħaġa sabiħa li qed insibu rispons minn diversi oqsma tas-soċjetà. Diversi studenti, aħna sejħulhom studenti, ovvjament ħafna minnhom ikunu ta' età anke adulta, età medja, illi jersqu lejn dan l-istitut għal xi kors jew ieħor ta' formazzjoni. Kif qalilna d-direttur tal-istitut, il-kanonku Noel Saliba, l-iskop ta' dawn il-korsijiet imur lil mill-operat ta' djoċesi. Huma ta' fejda għall-komunità kollha għaliex l-oqsma diversi tas-soċjetà insibuhom preżenti kullimkien. Dan ukoll huwa l-ħsieb tal-Isqof Anton Teuma meta stqar lill-Istitut tal-Ministeru Pastorali u l-Providenza ta' Alla li bħalissa l-Knisja Fawdex tista' tistimula biex il-fidi ma tibqax ritwaliżmu u ħaġa maġika imma ssir għażla personali. Meta ngħidu djoċesi nkunu qegħdin ngħidu il-familja ta' dawk li b'xi mod jemnu f'Ġesu. U bħal kull familja oħra f'din il-familja jista' jkun hemm nies li jkunu ħafna qrib, bħal l-uliet li jkunu ħafna qrib tal-parents tagħhom. Imma jista' jkun hemm ukoll uliet li ma jkunux daqshekk qrib. Mhux kull familja, mhux kull membru tal-familja jkun qrib daqs kulħadd. Permezz ta' dan l-istitut tal-formazzjoni pastorali, il-Knisja Fawdex id-djoċesi tipprova tara x'inhuma d-domandi ta' kulħadd tal-membri kollha tal-familja tagħha. Jistgħu jkunu dawk li huma fil-qrib jew l-iktar anki dawk li huma mbedin minnha u tipprova tirrispondi għal dawn id-domandi b'korsijiet ta' formazzjoni. Allura minħabba fekk isiru pereżempju korsijiet dwar l-iskrittura, dwar il-Bibja, korsijiet dwar leadership, isiru korsijiet pereżempju dwar il-liturġija, jiġifieri dwar dak li jsir fil-Knisja, fil-Knejjes, korsijiet dwar anki l-familja, relazzjonijiet fil-familja. Dan kollu flimkien ma' korsijiet oħra li qegħdin jiġu organizzati għal quddiem sempliċement biex kull membru ta' djoċesi, kull membru ta' din il-familja kbira fil-gżira tagħna ta' Għawdex jekk ikun jixtieq ikompli fil-formazzjoni tiegħu ikun jista' jsejb fejn jifforma ruħu.